L-ħawa, Alla salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa. Mhux skont l-opri tagħna, iżda skont l-għan u l-grazzja tiegħu li kienet mogħtija lilna fi Kristu Ġesu qabel il-bidu ta' żmien. Il-Bibja b'mod ċar u indisputabbli tafferma illi Alla mill-eternità, ġifieri kemm ilu jeżisti Alla ma kellux bidu. Daqshekk ieħor Alla fassal pjan sabiex fil-milja ta' żmien jipprovdilna salvazzjoni fi Kristu Ġesu. Ġesu kien jaf illi ekku, għalhekk meta ġew biex jarrestawh, niftakru li Ġesu kemm il-darba bassar x'kellu jiġrilu finalment illi ikun tradut u arrestat, ikkalpestat, flagellat, mislub, però kull darba kien jispiċċa b'nota pożittiva ħafna. U wara 3 ijiem nerġa' nqum. Ġesu hawnhekk jaf x'inhu l-pjan t'Alla, il-fidwa tal-bnedmin hija determinata. Hija determinata fil-qalb t'Alla kumpassjonali Alla li min-natura tiegħu huwa mħabba. U allura jixtieq illi jesprimi din il-ħniena u l-grazzja tiegħu magħna l-bnedmin illi ma ħaqna xejn li f'kastig. U dan ħsieb għandu jaqanqalna biex nisfnu bil-ferħ. Għaliex Alla ikkastiga lill-ibnu illi volontarjament ħa il-kastig biex aħna nkunu ħielsa mill-dnub u l-konsegwenzi kollha tiegħu. F'din l-istorja li qrajna dalgħodu għandna tapezzerija mill-isbaħ kif fl-arrest tiegħu Ġesu wera kemm sovranità kif ukoll sottomissjoni. Ġesu jġib ruħu bħal tassew, is-sultan. U fl-istess ħin narawh li huwa wkoll il-sir, sempliċi għaddej, il-ħallihom jorbtuh u jarrestawh u joħduh lem. Għandna dan il-kuntrast kbir, Ġesu s-sovran, vers 50 pereżempju, il-Ġuda qallu ħabib għamel dak li ġejt għalih. X'ġejt tagħmel? Għamlu. Ovvjament Ġesu mhux qed jgħidu biex jagħmel id-dnub. Qed jitkellem hekk għax jaf li dak huwa l-pjan t'Alla. Fatti tradiment ta' Ġuda kien imbassar fis-Salmi kemm il-darba. Ukoll vers 56 imbagħad id-dixxipli kollha ħallewh u ħarbu. U Ġesu ma kienx sorpriż li l-ħbieb eżistijaw abbandunaw ħarbu. Ftit qabel meta kienu fil-ċenaklu qed jieklu flimkien għalilhom illi l-profezija tajt li se nolqot lir-raj u n-nax tal-merħla se jkunu sparpaljati, se jitferxu. Infatti hekk ġara. Ġesu ta' bilħaq is-sovran u allura f'dan l-arrest tiegħu hawnhekk naraw tensjoni għolja, ħafna tensjoni. Għandna tradiment ta' Ġuda, għandna żelu żbaljat ta' Pietru u għandna wkoll il-kalma sovrana ta' Ġesu. Sa ftit qabel Ġesu kien għadu qed jitlob u jissara mal-missier minn ġismu ħareġ anke l-araq tad-demm il-niket tiegħu. U fem illi it-tazza ma tistax tgħaddi minn għamel xroba. Ġesu kien jaf illi biex aħna l-bnedmin nkunu werrieta miegħu ta' glorja eterna kien meħtieġ illi jieħu l-kastik minn flokna. U allura hawnhekk issa kważi bit-tranquillità, b'kalma kbira, Ġesu kien jaf minn xiex kellu jgħaddi u sottomess u dinja l-sbuħija il-ġmiel fis-sit tagħna Ġesu Kristu illi huwa sottomess u illi fin-natura tiegħu huwa ugwali mal-Missier u mal-Ispiritu Santu
fostna der bħala għaddej, bħala anke skjaf. Il-tema ta' dal-passaġġ allura hija is-sottomissjoni ta' Ġesu għal pjan sovran tal-Alla. Fatti darbtejn Ġesu jaċċenna għal fatt kif jitwettqu l-iskritturi illi hekk jeħtieġ jiġri. U jerġa' mbagħad ftit wara da kollu ġara sabiex jitwettqu l-iskritturi tal-profeti. Ġesu kien jaf li l-kelma li ħarġet minn fuq Alla li l-profeti rrekordjawha Eżajija, Ġeremija, Ezekiel, Daniel, Mosè, David. Il-kelma tal-Alla irrekordjata Ġesu kien jaf li dik ma tistax tfalli. Dik ma tistax tfalli. U allura Ġesu qed jgħidilna il-miktub jeħtieġ jiġri. Il-miktub jeħtieġ jiġri. Alla għandu il-pjan etern tiegħu, dak il-pjan la jista' jiġi emendat, m'għandux għalfejn. Għax Alla huwa l-uniku enti illi huwa infallibbli, li ma jiżbaljax. Il-pjan tiegħu huwa perfett u allura lanqas jista' jitħassar. Ħanibdew bil-bewsa tat-tradiment. Il-bewsa tat-tradiment. Aħna fil-kultura tagħna mhux tagħna biss, meta xi ħadd jgħajrek kien Ġuda, naħseb hija l-agħar insult illi tista' tirċievi mhux vera. Hija proverbjali illi Ġuda ġieħ f'moħħu illi jażel sinjal ta' affezzjoni il-bewsa biex iwettaq l-ar fil-jakkerija illi hija immaġinabbli. Imma mbagħad ara x'ironija, Pietru li verament kien iħobbu lil Ġesu wara l-imħabba tiegħu billi waqa' l-vjolenza. Affarijiet il-qajla jiftehmu imma diki. Il-bewsa tat-tradiment. Ġuda ġie mal-folla għandu l-bekkjar ta' folla, soldati, nies oħra bit-torroġ bil-lembubi, armati, mal-mexxejja reliġjużi ġifi għandu issa ċertu awtorità. Din hija turija ta' l-oppożizzjoni maquda kontra Ġesu. Il-folla kienet imħalta. Nies fl-ideoloġija tiegħu ma kinux jaqblu bejniethom, imma għal dal-każ u hawn hija d-depravità tal-bniedem, bniedem kemm hu ħażin. Kapaċi jingħaqad, kapaċi juri għaqda unità biex jissielet kontra t-tajjeb. Biex jissielet kontra t-tajjeb. Ejjew nirriflettu ftit kif nistgħu nittradixxu lil Kristu f'ħajjitna. Ġuda bniedem bħalna tradieh. Aħna nistgħu nitraduh b'mod lampanti, b'mod illi aqqas wieħed jista' kważi niżilha bħalma qed jagħmel il-Papa bħalissa. Illi t-torroq kollha jwasslu għand Alla. Din hija tradiment qawwi u bla mistija. Meta Ġesu qal ħadd ma jiġi għand il-missier li fbija, jiena qatt ma mort università. U ħafna minnkom laqqas. U laqqas għandna xi IQ ta' xi 200 punt. Ma kapaċi nifhem. Id-diskors sempliċi ħadd ma jiġi għand il-missier li fbija. Imma mbagħad fl-ogħla awtorità da jgħid illi t-toroq kollha jwasslu għand Alla, r-reliġjonijiet kollha jwasslu għand Alla. Tantu hekk illi Thomas Watson, wieħed pastor fl-antik, darba qal il-Papa huwa s-suċċessur tal-Apostli ta' żgur ta' Ġuda li tradih. Hija storja ta' niket. U nistgħu faċilment nippuntaw subajna l ħadd ieħor, però rrid ngħid jien u int. Kif nistgħu niġbduh lil Ġesu? U rridu narfu illi iva aħna saqajna tat-tafal ukoll u kapaċi minn kif forsi r-riżoluzzjoni bħal ma għamel Pietru illi lest immur il-ħabs, lest li immut maħabba fik, xorta waħda nittraduh.
Il-Ġesu nistgħu niġħduh billi nipprofessaw il-fidi bil-sienna ngħidu li aħna Kristjani, imma mbagħad dik il-fidi ma ngħixuhiex. Mhuwiex tradiment ta' Kristu dak? Jew billi naġixxu ta' ipokriti. Ħajja doppja. Jew forsi billi nirreċtaw f'ċertu ċirkostanzi fejn nikkalkulaw ħajkonna ħalsu prezz, nirreċtaw ta' parsi maħniex Kristjani. Ma tifhem. Ma nsemmu xejn. Meta s-sitwazzjoni tiddomanda illi turi l-identità vera tiegħek. Nistgħu ngħidu li nafdaw fil-mulej Ġesu, ma bad qalbna mhix ikkuntentata fih. Mhix ċaħda ta' Ġesu dik. Mhix tradiment. Meta inti qed tgħid li jiena nafda fik mulej, imma mbagħad il-kuntentizza tiegħek u l-ferħ tiegħek qed titfittxu band oħra. Mikul forsi bir-rejba, mikul blejra. Jew forsi wkoll meta tikkomprometti l-verità biblika għal konvenjenza u l-komdità tiegħek. ċertu affarijiet fl-Iskrittura, Ġesu qal għalmuhom kull ma kmandajtkom jiena. Bis-sabiħ u rikraħ, bil-faċli u d-diffiċli, kull ma kmandajtkom. U kultant, x'nagħmlu aħna il-verità biblika nillapazzawa, nġantuwa, nirranġawa għal konvenjenza tagħna. Ġesu għallem fuq is-switch id-divorzju, nafu x'għallem. U kemm ħabta illi nivvintaw il-moralità li nafusna f'dak l-affarijiet. Dak huwa wkoll tradiment ta' Kristu. Il-Ġesu wkoll nittraduh meta maħniex niedma minn kwalunkwe dnub, meta qegħdin nittolleraw dnub regolarment f'ħajjitna. Għal Ġesu min qabel ma twielet il-Marija l-Anġlu qalilha semmih Ġesu għax hu se jsalva l-poplu tiegħu minn dnubiethom. Imbagħad naraw ukoll il-żielu żbaljat u r-reżistenza umana. Hawnhekk Mattew ma jsemmihx li huwa Pietru, imma mbagħad Ġwanni jikxfu jgħid dak Pietru tal-li ħareġ is-sejf biex mingħajr jiddefendi lil Ġesu. Pietru hawnhekk jaġixxi b'ħeġġa għamja. Kapaċi nkunu entużjasti, kapaċi nuru ħafna enerġija u ħafna rieda tajba, dana jattakka lis-serf tal-qassis il-kbir ki jismu Malku, imma Ġesu jċanfru minnu fih. Iwaqfu u għal darb'oħra jaċċentwa, jenfasizza il-pjan tal-Alla. Il-pjan tal-Alla fakru l-Pietru ma jiddependix fuq il-vjolenza umana. Anzi, il-pjan tal-Alla huwa biex tiġi eliminata il-vjolenza u l-ħażen u l-inġustizzja. L-azzjoni ta' Pietru turi kemm għandna ħabta naqdu jew minn għalina niddefendu lil sida bħalli kieku Ġesu għandu bżonn id-difiża tagħna. Ġesu m'għandux bżonn jista' jgħaddi minn id-difiża tiegħek. U nagħmlu hekk għax ma nkunux fimna r-rieda tiegħu. Infatti mhux Pietru biss, l-apostli kollha, kull darba Ġesu kien ifakkarhom illi se jkun tradut u mislub wara 3 ijiem jerġa' jqum, ma kinux qed jifhmuh. Ma kinux qed jifhmuh. Hawnhekk allura Ġesu f'dan il-każ fejn Pietru b'ċerta impettwosità skont kif fettillu dak il-ħin jew skont kif ġietlu l-idea dak il-ħin, Ġesu jkollu jiskuża biex ngħidu hekk din il-vjolenza ta' parti tad-dixxipli tiegħu. Għaliex lid-dixxipli dejjem għallimhom illi l-mixja tkun waħda fl-imħabba. U allura rridu nitgħallmu l-aħwa nafdaw fis-sovranità tagħna. X'jiġifieri tafda fis-sovranità tagħna? Ġifieri avolja meta l-affarijiet narawhom qegħdin jiġu sotta sopra. Meta narawhom jiġri kollox bil-maqlub, mhux skont il-xewqa tagħna, dik hija r-rieda tagħna. Ġob lil martu qalilha ewwilla se nirċievu l-ġid minn Alla u ma nirċievux ukoll id-deni,
meta sofra it-telfa tal-familja tiegħu, tal-proprjetà tiegħu, ta' saħħtu stess. Idu nafdaw fis-sovranità t'Alla. Dana jiġrilna meta l-Ispiritu Santu naħalluh jaħdem fi qlubna u jistedinna nirpożaw, nistrieħu f'Ġesu Kristu. Għaliex anke ġabu fl-ittra tiegħu jgħidilna illi r-rabja tal-bniedem ma tipproduċix il-ġustizzja t'Alla. Ġifieri qatt u qatt ma nistgħu nagħmlu l-ħażen biex minn għalina joħroġ it-tajjeb. Pietru hekk prova jagħmel, prova bil-vjolenza, bl-użu tas-sejf illi ddefendi l-Ġesu. Però dik qatt ma taħdem il-ġustizzja t'Alla. Xi ħaġa li hija naħseb jiena ovvja fil-Bibja, hija tant evidenti, però matul l-istorja tal-Knisja naraw kemm il-Knisja in ġenerali se qed nitkellem falliet f'dil ħaġa u falliet bil-kbir. U falliet tant illi meta taqra l-istorja tal-Knisja minn seklu għal ieħor tibda tistħi. Tibda tiddejjaq. Tibda tgħid dawn illi ipprofessaw li jemmnu fi Kristu għamlu dan l-affarijiet. Pietru għamil hawnhekk qabad is-sejf. Però fl-1252 ġifi kważi 800 sen ilu. Il-Papa Innoċenzju erba' ħareġ bolla, meta bolla ġifieri dokument uffiċjali. Dokument papali. Dokument b'awtorità. Tajjeb? Bolla mhix li twaħħal fuq l-envelope. Bull jgħidulha bl-Ingliż. Tajjeb? Li semmija ad extirpanda. Dan il-dokument bis-siġil tal-Papa espliċitament awtorizza l-użu tat-tortura mill-Inkwiżizzjoni. Qatt mortu l-imdina dungeons u rajtu dawk il-ħafna invenzjonijiet kif il-bniedem it-tortura, ħafna minnhom dawk kienu jintużaw mill-Knisja Kattolika Rumana biex tittortura lin-nies li ma jaqblux magħha. Is-sora tal-waħx. Illi da baqa' għaddej miet ta' snin. Tal-inqas sa żmien Napoleon. Sa żmien 200 sen ilu. Ġifieri għandek l-isbaħ 600 sena tgħidli qabel ukoll kienet tippersegwita. Però każ ieħor ukoll huwa il-Papa Grigor IX fl-1231. Rid darba ħarġ il-bolla Ex Communicamus li bija stabbilixxa l-Inkwiżizzjoni, ġifieri din il-qorti li tieħu inizjattiva biex tfittex il-dawk li huma suspettati b'ereżija. Ereżija ħafna drabi qed tkun jekk ma taqbilx mal-Knisja Kattolika f'kollox. Tajjeb? Biex jaqbduhom italgħu l-qorti, l-Inkwiżizzjoni, u jekk jinstabu ħatja jiġu kastigati billi jaħarquhom. Auto de fe kienu jgħidula. U kienu letteralment jagħmlu festa kbira illi jagħmlu dan il-gozz ħatab u b'dan ir-raġel akkużat in-nies jinġemgħu kollu f'isem Kristu. Dik hija l-weġa. Kollu f'isem Kristu. Ġesu qal għad tiġi żmien għall-apostli illi dawk li persegwitawkom jkeċċukom s-sinagoga u joqtlukom jaħsbu illi qed jagħtu servizzi l-Alla. Xwaħxu. Dan affarijiet damu sejrin għax kieku tgħid żbaljaw għal 6 xhur xorta waħda ta' ġifieri. 6 xhur jagħtu t-tortura ma damu sejrin tal-inqas minn Napoleon. L-aħħar darba li inħaraq jew inħarqu nies f'isem ir-reliġjon Nisranija kien f'Mexico City fl-1850. Il-bieraħ.
dil-ħeġġa għamja il ma terrealizzax li l-armi tagħna bħala disċipli ta' Ġesu mhumiex karnali. L-armi tagħna mhumiex karnali. Ġesu jikkonvinċina illi l-għadu tirbħu billi tħobbu. L-għadu tirbħu mhux billi jekku qed iweġġek inti tweġġaw lura għax kun irdupjajt il-weġa. Imma l-għadu tirbħu billi tħobbu. Ġesu fejjaq il-malkum fatti u matul il-ministeru tiegħu dejjem isimgħu. Lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħid ħobbu lill-edewa tagħkom, għamlu tajjeb il dawk li jobodukom. Birku lil dawk li jisħtukom. Itolbu għal dawk li maltrattawkom. Jimxu magħkom ħażin. Lil min isawtek fuq ħaddek offrilu li jieħor ukoll u min joħodlok il-mantar tiegħek tipprojbilux milli jieħu wkoll it-tonka. Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid eżattament kif qal l-Apostlu Pawlu. Tinelibx fil-ħażen. Imma qeleb il-ħażen bit-tajjeb. U dak huwa il-mandat illi aħna irċivejna minn Ġesu u ma nistgħux ninsew. Ma nistgħux minn rajna naqbdu jew nibdlu l-armamenti tagħna. L-armamenti tagħna huma l-armamenti tal-imħabba. Ġesu għamilha ċara li dejjem huwa kontra l-idea ta' saltnatu illi tintuża l-forza, jew tintuża l-vjolenza, jew tintuża l-politika. M'għandniex bżonn l-għajnuna tal-politika biex tavvanza s-salta ta' Kristu fuq l-art. U lanqas għandna bżonn il-militar bħalma kien isir fi żmien il-Kruċjati. Għandek l-isbaħ 200 sena, 10 kruċjati, waħda minnhom ta' tfal immassakrati għax minn għalihom din hija rrieda tagħna. Fatti l-ewwel kruċjata imbdiet bil-blaj ta' Deus Vult, Alla jrida din, Alla jrida. Kapaċi naslu biex nerqu f'dik il-ħama. Jekk l-Iskrittura ma nafuhiex u jekk ma nagħtux każ it-twiddiba, iċ-ċanfira ta' Ġesu nisbaljaw bħalhom. Is-saltna talla ma laqqas tavvanza bil-ġejjil mentali, ma nistax inġielek. Ma nistax nisfurzak issir Kristjan. Nixtieq. Imma ma nistax nisfurzak. U lanqas nista' nirrikattak. Kull min prova jagħmel hekk u allura waqal dawn ħansejħulhom hekk ħniżrijiet ta' kruċjati, inkwiżizzjoni, piena ta' konfiska, ta' ħabs, ta' tbatija, għandu jammetti l-iżbalja bl-ikraħ. Din mhix is-salta ta' Kristu. Salta ta' Kristu hija saltna ta' ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Dik hija s-saltna li Ġesu ġie biex ixandar fostna. L-armamenti tal-Knisja huma purament spiritwali. Huma armamenti spiritwali. Meta aħna fil-kredu ngħidu jiena nemmen fl-Ispiritu Santu li għad il-ħajja. Irrid nuri illi nemmen hekk. U l-Ispiritu Santu li tikkonvinċi u jikxef id-dnub f'dak li jkun. U qiegħda bija bil-leħen temtimi tiegħi imma l-Ispiritu Santu jwassal konvinzjoni. Għalhekk Pawli jgħid illi għalkemm aħna nimxu fil-laħam ġifi għadna f'ġisem fiżiku bħal tagħna. Ma niggwerrawx skont il-laħam għax l-armi tal-iggwerrar tagħna mhumiex karnali. Iżda setanin balla qatt waqqieħ ta' fortizzi. L-armi li tagħna Alla kapaċi jwaqqgħu il-fortizza ta' Sant'Angelo, ta' San Michel, ta' Sant'Elmo, il-fortizzi kollha. Jisbranawhom għaliex għax nwaqqgħu ir-raġunamenti u kull pretensjoni li tintrefal fuq kontra t-tarif talla u nikkaptivaw jew naqbdu kull ħsieb għall-ubbidjenza tal-Kristu. Kull ħsieb li jiġri bina u ħajjarna biex nagħmlu fattina jew nagħmlu kif jidrilna l-aħjar aħna mingħajr ma nkunu sottomessi għall-kelma talla, dak il-ħsieb irridu nikkaptivaw, norbduh bil-ktajjen u nġeluh jobdil il-Kristu. Dik hija l-istrateġija li aħna rridu nużaw, illi il-saltna talla rridu nwasluha bil-persważjoni.
Pawlu qal aħna nafu x'inhu l-biża' tal-moli, għalhekk nipperswadu lin-nies. U naraw ħallu għaddieħel fis-sinagogi, fis-swieq, kull fejn kien ikollu okkażjon illi jirraġuna man-nies. Ifhemhom. Jipprova jipperswadihom bil-mħabba, bis-safa, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ġesu kellu għad-dispożizzjoni tiegħu forza militari tremenda. Seta' sejjaħ aktar minn 12 leġjun ta' anġli. Eluf kbar ta' anġli. U anġlu wieħed kien biżżejjed. Hemm stoq fil-Bibbja tgħid li anġlu wieħed eret 185,000 soldat tal-Assirjani. Waħdu. Ma Ġesu hawnhekk irid jagħmel punt. Ġesu qed jgħidilna illi nista' nifranka dit-batija li ġejja fuqi. Nista' nevita faċilment. Imma għadni kif tlabt. U allura mhux ir-rieda tiegħi, missier, ma r-rieda tiegħek tkun magħmula. Ir-rieda ta' Alla illi fimħabtu rieda salvana. Biex isalvana kellu Ġesu ikun miċħud. Kellu jkun arrestat, kellu jkun flagellat, kellu jkun imsallab, mitfun u finalment imqajjem mill-mewt. Ġesu kellu konsiderazzjoni ogħla mill-interess personali tiegħu jew mill-kumdità tiegħu. Ma kienx il-każ li jiddefendi li nnifsu personalment. Għaliex il-miktub jeħtieġ iseħħ. Ġesu għex ħajtu kollha konxju illi dak li nkitab minn Mosè u fis-Salmi u fil-Profeti kellu jseħħ. It-Testament il-Qadim meta taqrah huwa preżentazzjoni ta' Ġesu qabel ma twieled. U għalhekk hija tant konvinċenti għalija l-Bibbja, tant konvinċenti. Kemm inkitbu kodba fl-istorja tad-dinja? Miljuni kbar ta' kodba. Miljuni kbar. Wieħed biss jikkonvinċini li huwa messaġġ dirett minn Alla. Il-Bibbja tgħidli kif taf? M'hemmx il-Koran u kodbar. Il-Bibbja l-uniku ktieb illi għandek l-ewwel parti tagħha fiha profezziji kotrana dwar x'kellu jgħaddi minn Ġesu ta' Nazaret. Minn twelidu, ħajtu, il-mirakli, passjoni tiegħu, l-irxox tiegħu, it-tluħ tiegħu fis-sema, kollox irrekordjat minn qabel, miet ta' snin qabel. U dan għalija huwa konvinċenti ħafna. Ebda intelligenza umana kapaċi tagħmlu, ebda intelligenza umana. Għalhekk it-twettiq tal-Iskritturi. Il-profezziji illi seħħew f'Ġesu jibnuli l-konfidenza tiegħi illi da Ġesu ta' Nazaret mhuwiex bħal ħadd ieħor. Mhuwiex, infatti Ġesu nnifsu jgħid illi dawk kollha ġew qabli huma ħallelin u briganti. In-nax tiegħi ma semgħux minnu imma. In-nax tiegħi semgħu leħni u jiġu warajja u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Il-Ġesu hawnhekk illi jinsab ta' bilħaq fil-kontroll assolut tas-sitwazzjoni. Kontroll assolut. Darba meta kien f'Ġerusalem u tkellem dwaru nnifsu bħala il-raj illi eventualment kellu jagħti ħajtu għana, mhux bħal mikri. Il-mikri jara l-lupu ġej jaħrab in-nax mhux tiegħu ma jinteressax ruħu. Mhix interessawhom il-paga. Ma Ġesu qal jien warrajt tajjeb minħabba fekk il-mistieri jħobbni għax jien nagħti ħajti biex nerġa' noħodha. Ħadd ma ħada minn għandi. Mhux Pilatu, u laqqas Ġuda, u laqqas Erodi, u laqqas is-soldati, ħadd ma ħada minn għandi. Imma jien nagħtiha minn innifsi. Nagħtiha x'irrid jien. Hekk joġobni. Skont l-għan etern ta' Alla, dan huwa l-ftehim bejn Alla l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ftehim wieħed f'armonija bejniethom illi ippjanaw il-fidwa tagħna. Il-sem ta' Ġesu kien illi nagħti ħajti minn innifsi għandi l-awtorità nagħtiha u għandi l-awtorità nerġa' noħodha dal-kmandament irċivejtu minn missieri. Taraw l-unità sabiħa bejn persuni tat Trinità favur tagħna
il-maħturin tiegħu. U allura dana li qed jiġri hawnhekk fil-ġnien tal-Getsemani ma kienx bħalli kieku Ġesu issa huwa helpless, ma jista' jagħmel xejn. Ġesu kien jaf eżattament x'se jiġrilu. U l-Knisja mill-bidu kienet konvinta dwar dan, qatt ma kellha dubju. Eżajja kien qal li bħal naġa maħuda għal jew jasik ta' qudiem min iġizza u ma fetaħx fommu. Aħna l-koll bħal naġ intlifna, kulħadd sejra għal trid u mal-mula jittefa' fuq il-ħażin tagħna l-koll. Dawk il-profezziji Ġesu kien jaf bihom u l-Knisja in-nies tiegħu mill-bidunet kienu jafu. Pietru fil-priedka tiegħu qal dan Ġesu merħi skont il-pjan determinat u t-tarif minn qabel talla, intom sammartuh ma' salib bidejn nies bla liġi qtiltuh. Oxxenita kbira illi il-prinċep tal-ħajja jisfa' maqtul. Però hawnhekk Pietru qed jafferma li dak li ġara fuq il-Golgota ġara skont il-pjan determinat. Mhux hekk bdejna? Alla salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa mhux skont l-opri tagħna ma skont il-pjan u l-grazzja tiegħu. Moti għalina qabel ma bdiet id-dinja. Għalhekk il-Bibbja tgħid li Ġesu huwa l-ħaruf predestinat minn qabel il-ħolqien tad-dinja, predestinat. Anke ftit wara meta il-dixxipli iltaqgħu biex jitolbu flimkien, għaliex kienu maħbutin, kienu qed jirċievu vjolenza mingħand l-edewa tagħhom, fit-talb tagħhom qalu hekk ara għax verament inġabru f'dil belt kontra s-serf qaddis tiegħek Ġesu li inti unzjonajtu. Kemm Erodi kif ukoll Ponzju Pilatu mal-Ġentili u n-nies ta' Israel biex jagħmlu kull ma idek u lan tiegħek ippredestinaw li kellu jsir. X'komfort kbir ġvera. Alla illi fl-omnipotenza tiegħu u fl-erf inkalkolabbli tiegħu kapaċi iwettaq il-għan tiegħu anke permezz tal-ħażen uman biex jiksbinna salvazzjoni eterna. Il-dixxipli kif raw il-sitwazzjoni kritika u Ġesu mdawwar bl-edewa tiegħu. X'għamlu? Imbagħad id-dixxipli kollha ħallew u ħarbu. Żgiċċaw. Kollha kemm huma il-fraġilità tagħna, l-bnedmin tagħna, anke l-aħjar Kristjan huwa dgħajef. Però Ġesu jibqa' fidil, determinat. Matul il-missew tiegħu darba Luqa jgħidilna li mbagħad dawwar ħarsu lejn Ġerusalemm. Għax hemmhekk kien jaf li kellu jwettaq il-kapulavur illi hu waħdu kien kapaċi jagħmlu. X'kapulavur huwa dan? Ftakru li Ġesu għal l-ewwel 30 sena ta' ħajtu kien trenjat bħala massudaxxa u min jaf kemm għamel banketti u mwejjed u slielem tal-injam, vera, u minn kull tip ta' amara. Però il-kapulavur tiegħu għamlu fl-aħħar net. Meta biċtejn injama bnienna pont mill-art sas-sema. Dak il-pont u nnifsu bis-salib tiegħu illi wassalna fih dan il-missier. Dan jurina kemm il-kelma tal-Alla hija soda. Kelma tal-Alla jekk Alla kiteb permezz tal-profeti x'kellu jiġri, ma setax jiġri mod ieħor. Dak lu miktub kellu iseħħ. Il-pjanijiet divini jippersistu anke meta ċirkostanzi jidhru negattivi. Anke meta kollox jidher sħab u dlam u ċertament hekk kien fil-lord tal-Getsemani. Id-dixxipli probabbilment irraġunaw it's hopeless. Tlaqna lem. Però hemmhekk kienet tingħata bidu għas-salvazzjoni tagħna x'vera. William Cooper, il-poeta Angliż ta' 200 sena ilu, qal Alla jopera b'mod misterjuż biex iwettaq l-leġubijiet tiegħu. B'mod misterjuż. Li ma nistgħux nifhmu. Ma nistgħux
niskandaljaw il-profondità tal-ħsieb tagħna. Avveniment diżastruż, hawnhekk Ġesu li għadda jagħmel it-tajjeb, x'inhu ħlas tiegħu ġew biex jarrestawh. X'inhija l-akkuża? M'għandhomx akkuża. L-avveniment diżastruż kapaċi finalment iwassal għal ġid. L-aħwa ta' Giuseppi li bjawh fl-Eġittu għax tant kienu joboduh u jgħiru għalih għax kien il-figatel ta' missieru. Għallu nħelsu minnu. Il-sir fl-Eġittu. Ma narax iżid bajnejna. Għaddilhom immoħħhom illi wara ħafna snin dak l-istess huwhom kellu jkun is-salvatur tagħhom. Aħna naraw, sawi kara. Alla jara sa eternità, minn eternità sa eternità. Daw qudiem ta' xenarju nixtieq nikkonsidraw ir-reazzjoni tagħna. Kif jolqotna dan l-episodju illi għandna qudiemna dal-għodu. Tixtieq tevita illi titradixxi lil Ġesu bħalma Ġuda. Ovvjament vera, tixtieq. Ġuda tradieħ. Tafu għalfejn tradieħ? Ġuda qatt ma kien wieħed minn tiegħu. Meta Ġesu għażlu bħala apostlu, għalilhom mhux jien għażiltkom 12 u wieħed minnkom huwa xitan. Titkellem għal Ġuda l-Iskarjota. Ġesu kien jaf li huwa bin it-telfien ma kienx wieħed minn tiegħu. Għamilha miegħu, priedka f'ismu, tħallat mal-bqija tal-apostli. Nisimgħu nisew. Jekk m'intix verament ikkonvertit xi darba oħra se titradih il-Ġesu. Forsi bħalissa qed tiġi l-Knisja u titlob u tipprova tgħix tajjeb u tagħmel tal-affarijiet kollha. Jekk m'intix imwiegħed mill-ġdid se titradih il-Ġesu. Issa ngħidilek bl-awtorità tal-kelma tagħna. Rridu nkunu ċerti illi aħna verament indimna minn dnub tagħna, tajna dan għad-dnub u ġrejna lejn Ġesu għal kien tagħna. Illi b'fiduċja sempliċi irħejna, ċedejna, irruħna u l-ġisimna għaż-żmien u l-eternità fidejh. Altrimenti niġġiduh, nitraduh. Nistgħu nevitaw illi jkollna żelu żbaljat bħalma ġralu Pietru? Iż-żelu sabiħ. Kellna bżonn nkunu aktar mħeġġin għal mulej? Come on, kellna bżonn. Nkunu mqajmin u entużjasti u fervidi fl-ispirtu. Imma mhux żelu għami. Żelu għami sara biss jagħmel. Bħalma għamel il-Papa Grigor IX u li oħra qablu. L-introduċew it-tortura u l-pjena kapitali għal min ma jaqbilx magħhom. Żelu għami. Illi ġib biss għarru każijiet. Kif nistgħu nevitaw dan iż-żelu żbaljat? Rridu nitalmu nafdaw fit-triq tagħna, mhux tara. Kull wieħed waħda minna għandu l-opinjonijiet u l-preferenzi u jagħmel l-assessment tiegħu u jgħid di l-aħjar triq. Le, it-triq tagħna l-aħjar. It-triq tagħna. U t-triq tagħna kif ġadna, l-armi tagħna mhumiex karnali, huma spiritwali. Ħanavvanzaw bl-imħabba, bil-persważjoni. Trid tevita ż-żelu għami li wara Pietru, Ġesu x'qalilhom qassu jtolbu. Jekk ma taqassis fuqek innifsek, imma tħalli l-emozzjonijiet jiġru bik u ma titlobx, żgur se tagħmel affarijiet tal-mistħija f'isem Kristu. Aħja ma tagħmilhom xejn. Qassu jtolbu. Dakinhar Pietru ma fehmx hux vera. Ma fehmx. Infatti tkexkex mis-salib. Ftit aktar kmieni meta Ġesu kien għadu kif qallu inti Pietru fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħi, Ġesu minn dak iż-żmien beda jispjega lid-dixxipli tiegħu illi kellu jinqatel u fit-tielet jum ikun irxuxtat. U Pietru ħadu fil-ġenb u beda jċanfru. Immaġina sempliċi bniedem qed iċċanfar jew tikkoreġi lis-sultan ta' Slaten.
Beda jċanfru jgħid, il-ħniena sit qatt mhux se jiġri lek dan. X'qed tajt li ħatmut? ħatmur, ħatċedilek innifsek Ġerusalem. Pietru qatt ma fehmu s-salib dakinhar. Qatt, imma wara sar il-ftahir tiegħu. Il-ftahir tiegħu. Il-żelu żbaljat nevitawh meta naċċettaw is-salib. Is-salib illi aħna kapaċi naslu dak il-punt li ngħidu ma jkun qatt li niftaħar. Liv bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Li bih id-dinja hija msalba għalija u jiena d-dinja. Diffiċli anke għal Kristjani li jaċċettaw u jħadnu u jħobbu s-salib. Hija xi ħaġa kontra l-vina tagħna, kontra natura tagħna. Ma l-Kristjan huwa Kristjan propjament għax jiftaħar bis-salib. Jridu nifhmu li triq tal-Alla spiss tikser il-loġika tagħna. Aħna nimxu bil-loġika, rridu nirraġunaw l-affarijiet, rridu naraw kif. Imma xi ħadd mill-bnedmin seta' jindovina, seta' jaqta' illi Alla kien ħajsalvana bi bniedem imdendel ma' salib. It-tielet ħaġa. Nistgħu nevitaw il-biża' tad-dixxipli li ħarbu. Messhom jistħu ħarbu. Vera? Meta kellhom il-dak illi sikket il-maltempata, illi qajjem il-mejtin, illi fejjaq il-morda. U issa f'din il-kriżi telquh. Nistgħu nevitawha din? Iva, irridu nibqgħu sodi fil-fidi. Il-fidi hija l-assigurazzjoni illi Alla kapaċi sew kiet fuq il-quċċata tal-muntanja jew fil-widien kapaċi juħsibi. Kapaċi jindokrani. Pawlu qal lil Timotju, jiena ħanfakrek biex tkebbes mill-ġdid id-don tal-Alla. Li hu fik permezz ta' tqejjed ta' idejja għax Alla ma tani spiritu ta' timidezza, din tisma'ha. Ma tani spiritu ta' timidezza. Meta nġibu ruħna najxi u beżana u nibżgħu minn delna, il-Bibbja tikkontradixxina. Alla ma tani spiritu ta' timidezza, imma ta' seta' u ta' mħabba u ta' dixxiplina fuq nafusna. Id-dixxipli naturalment kienu għadhom dgħajfa. Aktar tard meta niżel l-Ispiritu Santu fuqhom saru nies potenti, nies qawwija, nies li kienu kapaċi anke jaffiċċaw il-martirju bil-ferħ. Il-biża' jinvadi lil ruħna għax ma tkunx mimlija bl-imħabba tal-Alla. Ma l-imħabba tkeċċi l-barra l-biża'. L-imħabba tkeċċi l-barra l-biża'. Jekk inti tħobb u lil Ġesu titturih b'emilek, bil-sienek, biħsibietek, illi jiena rrid nistaħba fik, jiena nsib l-għaxqa u l-kuntentizza u l-ferħ u l-kompletezza tiegħi fik u fik biss. Il-biża' tagħna jibda josfor. Arturo Toscanini kien konduttur tal-mużika wieħed famuża. Kien wieħed famuż illi għalih fil-fema tiegħu Beethoven kien wieħed mill-kompożituri kbar tad-dinja. U darba kien qiegħed iħarreġ din l-orkestra biex idoqqu id-9 sinfonija ta' Beethoven, l-ittwal waħda u l-isbaħ waħda tiegħu. U kull darba jieqfu u jikkorreġu u darba xinrom li ma tantx huma serji lil dawn il-mużiċisti. Toscanini ħabbat bil-bakketta u qalilhom isimgħuni, din mhix dwari, din mhix dwarkom, din ikollha dwar Beethoven. Ġifieri ejqumu fuq riġlejna u narfu illi l-Vanġelu mhux dwari. Id-dinja ma tirrivolvix dwari.
id-dinja tagħmel sens minħabba Ġesu Kristu. Nistgħu ngħidu li għandna tama minħabba Ġesu Kristu. Il-Kristu huwa dak li ħadem il-fidwa skont id-digriet etern. U ħadmu. U għalana l-maħfra minn għand Alla. Aħna ingawdu mill-benefiċjenza tiegħu. Aħna riċevituri tiegħu. Għalhekk Pawlu fir-Rumani 5 vers 11 jgħidilna li aħna neżultaw f'Alla. Kelma qawwija, kelma tfisser ferħ mill-ikbar. Ferħ tal-imġiena ġifieri. Neżultaw f'Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa irċivejna r-rikonċiljazzjoni. Aħna riċevituri. Din rikonċiljazzjoni, il-ħbiberija li jista' jkollna bejna u Alla. Min għalaħħina? Min ħadima? Ġesu. Kif ħadima? Billi metti idu ħalli jorbtu li jdeħ, ħalli joħduh qudiem is-Sanedrin, ħalli joqogħdu jakkużaw fals. Ħalli mbagħad jibdew isawtu is-soldati Rumani u libsu l-kruna tax-xewk. Il-Vanġelu huwa dwar Ġesu. L-istorja tiegħu illi b'dik l-istorja aħna nibbenefikaw bil-kbir. Aħna rċivejna r-rikonċiljazzjoni. U għalhekk, l-aħwa, tħassux li konfuskom? L-eżistenza mhix dwar konfuskom. L-eżistenza se tagħmel sens meta aħna nżommu l-Kristu fiċ-ċentru u fiċ-ċirkonferenza ta' ħajjitna. Għaliex Ġesu huwa fiċ-ċentru, fiċ-ċirkonferenza tal-ħsibijiet kollha t'Alla. Il-ħsibijiet t'Alla illi iddetermina salvazzjoni, illi fil-milja ta' żmien wettaqet dik is-salvazzjoni u iva fil-każ ta' kull wieħed waħda minna l-Ispiritu Sant imbagħad għarrafna dwar il-valur ta' dik il-fidwa li Kristu qal għandna u konvinċiena biex nersqu lejh u nisqarruh bħala s-Sid u s-Salvatur tagħna.